Mijiet ta' persuni minn tfal sa' anzjani ħadu sehem fil-pellegrinaġġ li jsir ta' kull sena f'Ħażabbar u kif inhi tradizzjoni dawk li ħadu sehem f'dan il-pellegrinaġġ saqu l-muturi u r-roti wara xbija tal-Madonna tal-Grazzja. Dan il-pellegrinaġġ huwa avveniment ferm popolari f'Ħażabbar kif il-Madonna tal-Grazzja hija wkoll il-patruna tas-sowwieqa tal-muturi. L-ewwel illi waslu f'Ħażabbar kienu l-muturi li telqu mill-Mosta u ftit wara waslu r-roti li telqu mir-Rabat. Għal-ħamta ta' nofsinhar iż-żewġ pellegrinaġġi mexxija minn skorta tal-Pulizija l-Arċipriet il-Kanonku u kif ukoll ix-xbija tal-kwadru titolari inkurunat tal-Madonna tal-Grazzja feġġew biswit il-bib Ħompex. Ma naqasx ukoll is-sem ta' tfal u żgħażagħ fil-pellegrinaġġ tar-roti buħud minnhom ħadu sem għall-ewwel darba. Dan il-pellegrinaġġ beda jsir fl-1951 lejlet l-inkurazzjoni ta' xbija tal-Madonna tal-Grazzja wara illi Papa Piju XII iddikjara lil Madonna tal-Grazzja protettriċi tas-sewwieqa tal-muturi.